Proposta elettorali oħra imwetqa. Ek id-deskriva xoll li sar fil-Kospikwa Rangers Club il-Ministru għat-Trasportu l-Infrastruttura Ġo Mizzi. Ek kif lum il-ġurnata l-post imbidja l-minżona inut li għal-wahda li tilqak. Iva, fil-fat, ndina kiet wahda miġet imweda, illi minnatu spinta u l ta' kottoniera. Il-proġetta unja kien il-lum biex għal-axar snin sħah, aħna dajna f'april u l-istenni Irwot tal kospiku Rangers fiħdan il komunità Bormliza huwa essenzjali. Kif spiegat is sindku ta' Bormla għal-Isin Zera. Rangers jilqa fih numru ta' zazah fejn jistaw jirrekreaw ruħom permetz ta' tipi differenti ta' sports. Barra l-Kospikwa Rangers l-erja li u d dan il-klab. Tisa tejt til-qa fiħaw kolt żara li għandom il-band li fejn jilabu ta' kul fil-axija. Dġa mil-bidunet ta' dan il proġett ta' ra' l-ġenituri familija u ek bit-fal taħħom fejn jistaw tal tit-talħin jilabu. Minbarra barra li sar xol ta' tiswija u tisbih fil-binja n-fissa tal War Rangers, sar xol fil-madwar, t-kellimna għal perit tal-proġett William Lewis. Inkorporajna playing field, għamilna area fej jistaw jis, jodun nis, eh għal kujet ovvijament, għawek għan għan kif u koll l-upgrade għajna l-biex tal-boċi li għawek li saġi li staw jużaw għan biex il l għax għabel ma kienx għabtu standards. Residenti Borm li jizit kelmu b soddisfazzjon dwar il-proġett. Għanna l-proġett li għor għahna ġow Bormla fil-ċentru ta' Bormla, inna nistennu għzmin ukoll koll. Konnet nejxu isna f-pajjis, għankija nek konnet isnet ta' t dinja l Jena nejt l-lum ġajna f'dal post, post ta' 5-star, l-għaliex għat jitgawda minn kolħat, minn ar-periklu għatfall, u borm l-essa ġajja sabiħa bħal pajizi uħra. Il-ministru mitzi stqar li l-kottoner għandal bżoni jittanħal li dan il-gvernet jindirizza. il ringrazja li l-ħaddima tal-gvern fil-waqt li sosna li dan huwa eżempju ċar ta' kem il-ħidma taħħom kapaxi ta' tifrot. li l-gvern għandu proġett simili ta' r reġenerazzjoni f'moħħu fost uħra jinsemma xol finnaħa ta' fuq rabat Sosna dwar l-importanza ta' kampanji edukattivi u mizuri ta' infurzar biex i xol ta' reġenerazzjoni jieġi imħares.